Signori, nsalmilkom da Utmenja dan huwa Television Malta bil-bulletin tal-aħbarijiet, ċertament l-aħbar tal-ġurnata. L-kantanta Zazua, Chirstabelle Borg, tirbaħ il-Malta Eurovision Song Contest u bekk se tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest f'Mejju li ġej fil-Portugal, eżattament fl-Lisbona. Fit-tmiem il-festival bi produzzjoni tal-PBS li kien segwit minn eluf ta' telespettaturi fuq Television Malta, il-kanzunetta Taboo, kantata minn Chirstabelle, kisbet l-ogħla punti 133. Hija rebħet l-appoġġ kemm tal-ġurija barranija kif ukoll tal-pubbliku permezz ta' televoting illi ta' l-akbar ammont ta' punti. Il-membri tal-ġurija kellhom vot unanimu billi kollha taw l-ogħla punti lil Chirstabelle. Il-votazzjoni kienet maqsuma nofs b'nofs bejn il-ġurija u televoting. Fit-tieni post ġiet il-kanzunetta Song for Dead, kantata minn Richard u missieru Joe Mikallef bi 98 punt, u Heart of Gold, interpretata minn Brooke, klassifikata fit-tielet post b'84 punt. U maħna ċertament jixra u koll illi kolna ir-rebiħa tal-Malta Eurovision Song Contest il-bira. Hinsellim lek, Chirstabelle, nilqak għall-aħbarijiet tal-lejla. Rebħatijak waslet wara li s-sena l-oħra segwejt il-Malta Eurovision Song Contest minn fost l-udjenza. X'għamilt f'din l-aħħar sena sakemm il-bira ħed trionfajt b'Taboo? Wara li ħadsem l-aħħar darba biddilt ix-xogħol tiegħi. U ddeċidejt is-sena l-oħra li nifoka ftit fuq ix-xogħol, kif ukoll fuq il-mużika barra l-Eurovision. Kelli l-opportunità li kantajt ukoll fuq il-palk tal-I Love MTV dan is-sajf u naħseb kienet opportunità sabiħa. Ma wara hemmhekk ritt nikteb kanzunetta l-Malta Eurovision Song Contest biex nipprova nirrappreżenta lil Malta ovvjament ġewwa l-Portugal u rnexxieli. Il-kanzunetta Taboo forsi għandha stil differenti iktar kontemporanja, però għandha messaġġ partikolari. Għaliex għażilt il-problema tas-saħħa mentali minn fost sfidi oħrajn biex tkanta din il-kanzunetta? Is-sena 2017 ma kienx sena faċli għalija, għaddejt minn żmien diffiċli f'ħajti, però id-diska ma ktibtix biex nikteb li jien għaddejt minn dan iż-żmien diffiċli. Ktibta biex inqajjem kuxjenza dwar il-mart mentali. Fis-sens li nixtieq ngħid lil dawk in-nies u l-pubbliku kollu li dawk li għaddejn minn forsi xi ġmien xi ftit żmien diffiċli f'ħajjithom hemm tama għalikom, fittxu l-għajnuna u qed nieħu gost ħafna li jiena ambaxxatriċi ta' pożittività f'dan ovvjament dan il-messaġġ tant profond. Qed naraw propju il-moment fejn inti kont qed tinterpreta l-kanzunetta tiegħek, qed naraw l-effetti viżivi u anke l-oġġetti fuq il-palk li kienu l-karatteristiċi ewlenin fil-preżentazzjoni tiegħek. Imma l-ambjent mudlam fil-bidu tal-kanzunetta kellek anke l-gaġġa tal-ħġieġ fiċ-ċentru tal-palk. Da kif ħassejtek, naf li forsi kien hemm xi momenti diffiċli għalik forsi qed kanta. Tlajt fuq il-palk. Għad tibda l-kanzunetta ovvjament kien hemm respons enormi mill-udjenza, kienet xi ħaġa li ma stennejtix, kienet xi ħaġa sabiħa ħafna u ma xellitx il-bozza. Jiġifieri jiena kantajt fid-dlam, ma stajtx nara l-kameras quddiemi, però kont ritt ovvjament nagħti il-performance show must go on, affarijiet li jiġru fil-live, jiġifieri ma xellix id-dawl u anka kien hemm xi ftit momenti wkoll mill-kumplament tal-kanzunetta li ma nxtellx id-dwal, id-dawl għalhekk kienet tidher mudlama, però xorta I performed, ritt nipprova l-aħjar tiegħi u kantajt ovvjament, kantajt minn qalbi għaliex vera messaġġ importanti għalija u kienet il-performance ta' ħajti. Eżattament, però setu fil-fatt din is-sena għandek iktar sfidi, konna qed nitkellmu ftit qabel tħanna, se tiżżewweġ ukoll din is-sena. Naf li għandek professjoni mimlija sfida wkoll li tleħħaq magħha wkoll. Issem tiegħek kif se jaffettwa mhux biss il-preparamenti tat-tieġ għax naħseb issa dak iridu l-importanza tagħhom, imma anke x'hemm ippjanat minn issa sal-finali f'Mejju li ġej. Aħna diġà bdejna nitkellmu ovvjament fuq dak li ħajkollna dej sa triqna lejn Lisbona, ser nibdew naħdmu fuq il-kanzunetta, il-music video, il-promotion, il-package li ħanoffru aħna, forsi fejn ħanżuru il-pajjiżi li ser nżuru qabel Lisbona, ovvjament mbagħad naraw minn hemm
Ovvjament din il-ġimgħa ser ikolna iktar laqgħat biex nitkellmu ovvjament fuq dak kollu li ħajkun għaddej sa triqtna lejn iżbona. Jiena minn hawnhekk nixtieq ringrazzja lill-pubbliku Malti u Awċi kollu talli urew il-fiduċja tagħhom fija u fil-kanzunetta tiegħi Taboo u nispera lil dan il-messaġġ wassaltu sew. Nirringrazzjaw Chirstabelle verament proset mhux biss tar-rebħa tiegħek il-bieraħ. Ma ta' dakollu li tipprova tagħmel. Flerba washing sea li għandna l-ġurnata. Ċertament. Ningrazzjak ħafna tal-li ġejt magħna. Grazzi lilek. Nirringrazzjaw lil Chirstabelle Borċ li kien.